L-iskema ta' tapering of benefits li l-Gvern kien daħal fl-2014 bħala parti mill-politika laburista of making work pay irnexxilha tqarreb lil-lawċin lejn is-suq tax-xogħol ferm aktar mill-Maltin, anke jekk dawn ukoll gawdew minnha sew. Din kienet waħda minn bosta miżuri li fl-aħħar 10 snin irrivoluzzjonaw l-impjiegi f'pajjiżna u waslu għal ħolqien ta' xogħol bla preċedent biex illum għandna l-inqas rata ta' qatt fl-istorja. Id-differenza hi li llum hawn inqas minn 1000 persuna jirreġistraw għax-xogħol f'pajjiżna waqt li sal-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista kien hemm 8000 persuna bla xogħol. Opinjoni miktuba minn Franz Camilleri fil-ħarġa ta' 3 ta' Times of Malta żvelat kif studju li sar mill-ekonomista fih dan id-Dipartiment tal-Analiżi Ekonomika tal-Bank Ċentrali ta' Malta, Kurt Sant, sab riżultati impressjonanti f'dan ir-rigward, partikolarment fost lawċin li jibatu minn insularità doppja. L-istudju imsemmi Enhancing Employment Opportunities for Godzitans, the Impact of Active Labour Market Policies. Sab kif ix-xogħol għall-lawċin kemm f'għawdex stess kif ukoll f'Malta u ferm aktar limitat u dan kien ukoll qed jillimita l-prospettivi ekonomiċi tal-Gżira u tal-familji nfushom. Minkejja dan bl-introduzzjoni tal-miżura ta' tapering of benefits li fl-aħħar snin għelet li l-eluf ta' persuni jinqalgħu minn fuq il-benefiċċji soċjali u jitlu fid-dinja tax-xogħol waqt li l-istess benefiċċji jitnaqsu gradwalment, lawċin kienu l-iżjed li gwadanjaw. Fil-fatt lawċin kellhom rata aħjar mill-Maltin biex isibu impjieg fl-aħħar snin, anke jekk qabel il-miżura kienu jibdew bi kważi 13% inqas ċans li jaqbdu jaħdmu. Min barra hekk eventwalment ir-rata tagħhom li jibqgħu fid-dinja tax-xogħol ukoll kienet aħjar minn dik tal-Maltin, bi 22.4% inqas probabilità li jerġgħu jaqgħu fuq il-benefiċċji. Fid-dawl ta' dawn ir-riżultati l-ekonomista tal-Bank Ċentrali jikkonkludi li l-iskema ta' tapering of benefits kienet ta' suċċess ferm akbar għall-lawċin li llum ukoll qed jaraw l-ekonomija tal-Gżira tikber b'rata aħjar minn tal-Gżira Maltija bħala parti mis-suċċess nazzjonali li qed jirreġistra l-aqwa riżultati fl-Unjoni Ewropea.